id-dritt il-ħajja dritta, il-Vanġelu dritt bla kantunieri. Għax inti straight wis. Dak żgur, dak dejjem straight konti. Għalhekk kelli l-problemi kollha tad-dinja dik qalb ma kellha problema. Anzi kellha problema m'dieħor. Alleluja. Imma sewwa mela il-profeta tal-mulej għalhekk joġobni l-ktib ta' Eżekjel, għalhekk meta Alla sejjaħ il-Eżekjel, morru qraw kemm sabi Eżekjel. Allu tħares lejlu ċoħ. Alla mipritka u ħares hekk dritt. Tox ħares lej, imma dak qed jieħu għalih jew dik qed tieħu għalija, ħu għalik. Jekk qed tieħu għalik, kemm inti pastas inti qalbi inti mhux li qed tgħid. Jiena kull ma jiena l-postman. Ismani, ħanek darba kien hemm waħda lili. U ħanejdek samritni għax kellha raġun. Bdiet tkellimni ilu da, ġifieri kont għadni fil-bidu tal-mexja tiegħi. U qalt li xi ħaġa li eżżitni. Sewwa, ma kienx pastor, kienet ġast toħt. Eżżitni. Qedtilha ma kemm qed tkun raf, qedtilha qalt li anke hekk hemm raf, what I said is still the truth. Ma stajtx n-Marija, jista' jkun forsi kienet raf, imma dak li qalet xorta l-verità baqa' tagħha. U Alla ma jiġġudikakx għax kif qalilek, Alla jiġġudikak li once jfadilek il-verità kif ħadta int. Ma ninsija qatt. Qalt li xi ħaġa, ċalenġjatni, kont għadni fil-bidu tal-mixja tiegħi, kont inni forsi sentej fil-mulej. Man! Għat li xaġa, u vera, kienet vera raf miħaj. U għak għart li, tela tkun raf, ma tela għart li għani l-ek brother, għart li għajna ml-motin raf, u forsi jista jkun li għat nkun raf miħa. Għart li ma dak li għadnej l-ek u għal-verita, u inti ma l-verita kontabli mux marraf. Malta għawdex. U modu għaziju. Bimħabba għal-ruħek, għajna ml-mot jinraf. Forsi jintu għet minn dawk li għeddaxi da jgħajjat. Jekk inti daqra l-Bibja, kienem bostajtu, anka dak li inti sejjaħlu sejdek ġesu. Imma laqqas li kiku, għajna ml-mot jina najjat forsi zejjed, għal ċertu nis. Taf li inti mux ma dak għal Allah ħajżommok kontabli, ma l-verita li għed tisma ħajżommok kontabli, u inti kontabli. Ikun infaħħa Ġesu. Amen. Halleluja. Halleluja. Mela, fl-Atti tal-Apostoli 13 morru hemm. Atti 13, kellimna Spiritu Santu. I love the Bible. I love the Word of God. Għax il-kelma bħalma tajdi stess, Lut 4:12, hija bħal xabla. Taqtak men. U tinfdek. Halleluja, imma l-min uħobb il-verità, they love it. Mux għax ma tweġġakx, għax kulħadd jiġi ċalenġat u sfidat bil-kelma, il-kelma tisfidak. Halleluja. Hawnhekk fejn kważi ħanaqralkom dal-passat sieħ. Morru fl-Atti tal-Apostoli 13 minn vers 4. Anzi jibda minn vers 1. Kapitlu 13 vera kapitlu sabiħ. U kapitlu 13 jippreżentanna Vanġelu li fil-9 u naħseb fl-esperjenza tiegħi. Ngħidlek madwar 95% tal-knejjes fid-dinja. U Vanġelu li ma jipritkawx. Il-Vanġelu mhux biss il-bambinu ħobbok ta'. Dak parti żgħar, number 1 mhux il-bambi. Kemm il-darbettilkom dik. Imma mhux li Ġesu biss iħobbok, kemm hemm iktar għall-Vanġelu minn hekk. Taf li inti l-Vanġelu hemm nies il-Vanġelu salvhom u hemm nies li l-Vanġelu qatilhom? Morru kellmu l-Ananija u Safira. Taf li hemm nies li l-Vanġelu jisalvahom u l-Vanġelu jikkundannhom u jibgħathom l-infern? Kull min jemmen isalva u kull min jiġħdu jiġi kundannat.
ħafna mhumiex willing jippritkaw ħsieħ tamma għax jintiqu jixtiequ jarsu l-widnej u jontoġbu. Jiena nirringrazzja l-Alla u nagħti glorja biss il-mulej. Imma ċertu nies li jgħidu li qgħod attent kif titkellem ħi għax jitilqulek in-nies. Jiena ngħidlek il-verità aktar qed jiġu nies. Iktar jiġiedi. U għalikom Maltin li qed taraw dal-messaġġ għax nemmen li intom poplu magħżul. Jiena Gordon Ġemanxie nemmen li Alla għażel il-Malta. Jiena nemmen li Alla jħobb il-pajjiżna u intom poplu magħżul. U nemmen bisħieħ da. Taħseb li Pawlu ġie hawnhekk b'kombinazzjoni? Minn tant pajjiżi f'Malta ġie. U minn tant pajjiżi Malta kienet l-unika pajjiż li laqatu. U minn tant pajjiżi kienet Malta biss li l-pajjiż kollu fih. Illum konvintissimu li Alla jħobb il-dal-pajjiż. U jekk tippermettu li b'umiltà għax jiena kull ma jiena postman. U batilkom ukoll lejli, mhux qed ngħidilkom lejli biss, ma batilkom lejli. Biex għal min għandu widnej biex jisma' u qalbu mejla għal verità ikollok post fejn tisimgħu. U l-glorja joħodha Ġesu. Halleluja. Tamlu lix statwi please. Il-kejkijiet huhom li ħaj mhux ma tagħmlu. U għal min jixtieq jagħmel li xi xema, fil-każ nibatek il-kont tad-dawl ħallatuli. Matthew, ta' Ġwanni, ju. Amen, imberkin dawk li ma jitfixklux mill-Vanġelu li dak li qed inxandarijin. Akejt, ovvjament dak Ġesu qalu, jien qed nirrepetih. Amen. Halleluja. Glorja lil Ġesu. Mela, għatti tal-apostli, ħanibdaw minn hemm, isimgħu. Kulħadd inkom u minnkom xut minnkom ġejtu minn background ta' ċertu knejjes oħrajn li qabli jkunu loving, they're sweet, għandhom ħafna tajjeb, imma m'għandhomx il-kunsill sħiħ tal-kelma tal-Alla. Vers wieħed, fil-Knisja ta' Antiochju, fil-Knisja ta' River of Love, apparti li hemm apostli, kien hemm ukoll profeti u għalliema. Profeti u teachers hawn. Barnaba Xmun li jgħidulu Niger, Luċju minn Ċireni, Manahem li kien trabba ma' Erodi, it-tetrarka, u Sawlu. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu l-mulej u jisumu, l-Ispirtu Santu għalilhom isimgħuni. Ismawni moħkom għaw kristjani. Kulħadd jgħid minn qalbu, Spiritu Santu kellimni. Minn qalbek qed tamma? Minn qalbek. Meta inti tiġi River of Love, tiġi x'maġġel. Għax hawnhekk aħna mhux biss nisimgħu il-Gordon jitkellem, iridu nisimgħu l-Ispiritu Santu jitkellem. U mhux biss jitkellem minn fommi, jitkellem minn fom oħrajn. U għalhekk inti ma tistax tagħmel il-cookie cutter service minn ħin sa ħin. Għalhekk qed ngħidilkom għax l-Ispiritu Santu tkellem waqt li kienu jqimu lill-Alla. Il-ħin tal-praise and worship mhux ħin mitluf, huwa ħin meta Alla qabli ħadd isimgħu ħafna iktar minn ħin ieħor. Għax huwa l-isbaħ ħin jekk inti vera tidħol fiha. U Alla jkellmek. Ħafna, infatti jekk intom tinnutaw, il-mulej li tagħni l-grazzja, li nopera fil-grazzja jien nopera fil-profetiku, ħafna mill-profeziji taf ma ħarġu waqt il-worship. So, l-knejjes profetiċi mhux naqbdu is-songbook u nagħmlu 4 songs jew għax biex morru qabel ir-restorant nagħmlu 3. Nifhem matul il-ġimgħa ma' għal-weekend hija bil-ġuħ u għat-tilħin, naqtal-ħin. Ħalli Alla jkellmek. Inti kemm minnkom titolbu mulej kellimni, jgħidu mulej kellimni. Titolbuh il-Alla biex jkellmek. Mela inti tiġi biex is-service u Alla tilesti ħankellem il-libni llum. Talaq. Kont sa nkellmek da. Tiġa tlaq. Qed tifhmuni aħwa?
Amen. Xaħat jgħili, pastor, għallek irrid ikellimni f'10 minuta li jedem. Għallek irrid ikellimni memżu, d-dum sa tejt int. Ma jistax ikellimni f'5 minuti. Imma għalek jħalli setej jgħaddu biex dok, jekk inti għadha għandek daw il-problemi tal-ġisem, jħalli toqtlu l-ewwel, ħalli mbagħad tista' tisimgħu żgħir. Li għawċ. Sewwa? Halleluja. Mela, ħankomplu. L-Ispiritu Santu qal għażlu li malaj lil Barnaba u l-Sawlu għax-xogħol li għalih se jaħtilhom. Imbagħad wara li samaw talbu qiegħed idejjaq fuqhom u baqthom. Għalhekk huma mibgħuta mill-Ispiritu Santu niżlu sel-Awkja Ċipru u minn hemm telqu l-baħar għal Ċipru. Meta waslu Salamina, bdew ixandu l-kelma tal-Alla fis-sinagoga tal-Lut kellhom magħhom il-Ġwanni jgħinhom. Qasmu l-gżira kollha sa Pafos hawnhekk iltaqgħu ma' wieħed Ludi jismu Barjessu saħħar u profeta fals li kien mal-prokonslu Serġju Pawlu. Dan raġel moni bid-den bat għal Barnaba u għal Sawl u rrid jisma' minn għandhom il-kelma tal-Alla. Iżda Elima is-saħħar il-profeta fals Barjessu jew Barġessu għax kien hekk jismu waqfilhom u beda jfittex li jbijat lill-prokonslu, lill-gvern, lill-parlamentari, lill-prim ministru, lill-ministru whatever, milli jisma'. Imma Sawlu li kienu ukoll l-iskrittura tgħidlek profeta tal-Alla li jismu Pawlu mimli bl-Ispiritu Santu iffissa jnejh fuqu. U għallu ja bniedem maħbub mill-mulej. Alla xorta jħobbok u jemmen fik anke jekk ma temminx fih inti ta'. Anke jekk ma temmin xorta ħassalva. Xaħat kien qal messaġġier fals minn Ruma lil wieħed għataju hekk qallu. Qallu m'hemm bżonn temmen ta' qallu inti salva. Qallu għax Alla jara qalbek. U skont il-kelma li naqraw jiena għalhekk qalbek hija korrotta. Le ma qallu xek ta' Pawlu, tafx qallu? Qallu ja bniedem mimli b'kull u ħażin. U daħt jasal żmien li ngħidha xi ħadd fuq televiżjoni. Ħassir parti mill-istorja ta' Malta. Biex ix-xitan, please ħadd ma jgħidha qabli ħalli nkun l-ewwel wieħed. Biex ix-xitan inti bejn ix-xitan u għadu ta' kull ma huwa sewwa. Qatt min tisediqa ftawweġ it-triqat dritti tal-mulej. Xi pritkaw il-Vanġelu, xi pritkaw il-profeti, it-triqat dritti. U l-profeta vera d'Alla ma jabżax mill-fals. U jiffaċċjah. U l-profeta d'Alla, jekk vera jkun profeta d'Alla, skont it-testament ġdid, jista' jwaqqa l-ġudizzju tal-Alla fuq. Intom temnu l-Bibja, jew le. Ma noqogħdu attenti x'temnu. Għax Sawlu hekk għamel ta' foda. Għax imbagħad qallu hekk Alla. Qallu minn issa ara id il-mulej se tilħqek. Inti tama. U għal xi żmien ma tarax id-dawl tax-xemx. Minnu fih waqaf fuq ċparu dlam u beda jduru jfittex il-min imexxih min idejh. Il-prokonslu sar l-messaġġ u bħalma ġara din il-ġimgħa int qgħid ma' wieħed parlamentari u mort inxandallu u mort inkellmu u kollimtu bħala messaġġieru profeta tal-Alla. Qedlu bħassa nkellmek bħala l-profeta tal-mulej. U irċieva sema nidem u talab biex jagħtu ħajti lil Ġesu Kristu. U dik kienet profezija li xi ħadd nagħmel li ma kont l-Amerika. Qalu li seta kont għadni fil-bidu. Qalu li narak il-mulej ħajpoġġik quddiem
parlamentari u gvernijiet fil-futur. Kemm seħħet dik il-skrittura, dik il-profezija? Infatti, nixtieq forsi l-ġimgħa d-dieħla narikom xi profeziji fuq River of Love. Alleluja. Isimgħu bil-widna spiritwali. Fejn inti llum hawn il-pjan li f'dak li inti qed tmiss u int smacked sandwich in the middle of is much bigger than you can comprehend. It's much more divine than you can understand. This is the church of the living God. Unuħobbu nitċajtaw, u nitċajta jena xi. Imma when it comes to the word of God, we make no compromise. Ma nagħmlu l-ebda kompromess ma' ħadd għall-ebda raġuni. Jekk tridu fast food restaurant, f'Malta għandkom ħafna. Halleluja. Mela, bħalma tgħid ukoll it-tieni Pietru kapitlu 2, vers 15. Li l-profeta Alla jipridka triq dritta. Isimgħuni aħwa. F'majjiżna aħna għandna il-Kattoliċiżmu ta' Ruma. Għaw Kattoliċiżmu Ortodoss, għaw Kattoliċiżmu Luteran. Li ma jippridkawx triq dritta. Triq dritta tfisser li bħalma jgħidu l-profeti, bħalma jgħidu l-qaddeja vera tal-mulej, jippridkaw li Ġesu Kristu huwa it-triq, il-ħajja u l-verità, u ħadd ma jmant il-missier jekk mhux permezz tiegħu. Minu profeta tal-la vera ma jippridkax il-Madonna. X'ġifieri? Mhux qed ngħidlek ma jsemmuhiex. Maltin isimgħu, jekk titgħallem il-verità, ismani. Xi ħafna xi kultant jgħidu li intom temnu fil-Madonna iva, għalkemm dak laqama mhux isimgħu, jisimha Marija. Nemnu f'Marija. Nħobbuha u narawha. Imma l-Vanġelum kien b'xi mod tiġi mollija u pridka ta' Marija. L-istorja tal-Vanġelu, Marija hija inkluża għax ta' twilt lil-liben Alla. Għamlet sema, għamlet il-ministeru tagħha, wetqet il-pjan Alla u llum qed gawdi l-glorja. Imma l-Vanġelu fl-ebda parti ma tiġi pridkata Marija. Jew nitolbu l-Marija, jew ngħidu r-Rożarju lil Marija, jew inqimu l-istatwi ta' Marija, jew nagħmlu xi pellegrinaġġi tal-Marija, dak mhuwiex la Bibja, la Kristjaneżmu u laqqas profetiku. Patetiku immens, fals, u min jippridka dan aħrab għax qed jgħidlek b'aktar moċċar fuq l-awtorità tal-kelma Alla huwa profeta jew messaġġier fals. Għax il-messaġġier ġenwin Alla jippridka minn bidu sal-aħħar il-Ġesu Kristu ħaj biss. Jiena nemmen f'Marija u nsemmija l-Marija bħala l-eżempju tal-fidi tagħna u nonorawha. Imma mhux niġi nippridkalek li tmur għand Marija. Dak huwa f'massaġġ fals. U min jippridkah niċċalenġjah bl-awtorità tal-kelma qaddisa Alla, mhux bil-ġlied, bl-awtorità tal-kelma Alla. Dak huwa messaġġier fals. Imma ħadd mill-apostli, ħadd mill-profeti ma għadu jippridkaw u jxandru lil Marija. Jew infaħru lil Marija, ne, infaħru biss l-Alla. Nadoraw biss l-Alla. Nadoraw inqimu biss l-Alla. Manna l-ebda bżonn tal-ebda interċessjoni ta' ħadd, għax Alla jgħix fik jekk inta Kristu. Taf inti t-talba tiegħek taf fejn ħadmur. Minn hawn sa taħt imnieħrek biss. Għax Alla jagħmar fik. Allora bejn hawn u bejn qalbek ħadd daħħal il-Marija. Ħadd ikkomplikhom l-affarijiet. Marija li aħna sew aħna Kristjani u Kattoliċi nemmnu fiha, għandha l-ġenna. Mhux ħadu qed tinżel għalik bejn imnieħrek u qalbek. Sewwa, u Marija tal-Bibja mhix il tisma' t-talb tiegħek fuq l-awtorità tal-kelma Alla ngħidu dan.
U mhux għax rajna xi viżjoni jew xi ħadd allegament għax rajna dera nagħmluha fatta li ġejja minn Alla. Fakkarkom bħalma wassejkom fid-darba l-oħra. Għaw ħafna deriet folots, ix-xitan jista' jidher ta' Kristu. Għax jiġi Antikristu. Jista' jidher ta' Marija iva. U jista' jidillek bid-daħka fuq fomu. U kif idur? Bħalma kellha ma' esperjenzi bosta. Ikollu xi demb twil minn wara u xi qrum. U inti toqgħod tgħidilha Marija u Madonna. U mbagħad tiġi tgħidlek għamil l-istat waqf nafs tar-raħal, ħalli kulħadd jikkonsidra qalbu. Għanejlek qalbi ma mhux ħan ikkonsidra qatt lil Marija jiena. La ta' Ruma u laqas tal-Amerika u laqas ta' Malta. Qalbi totalment 100% ikkonsagrata lil Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj. Nazir. Issa, jekk inti dan qed jiċċallenġjak dal-messaġġ, irringrazzja lil Alla. Sinjal li tallem xi ħaġa. Alleluja. Grazzi Ġesu. Halleluja. Noffendi ruħi nweġġa meta nisma' xi ħadd jidaj anzi b'Marija, verament inikkitni. Tbaġġani u anke tweġġa lil Alla. Amen. F'Mattew kapitlu 7, morru hemm għalajr. Mela Ruma il-Vanġelu ma tippritkax dritt, I'm sorry. Irridu morru għand il-qaddisin, irridu morru għand il-papit li mitu qabel, irridu morru għand Marija, u għand il-Madonna ta' tfal, u għal-Madonna tal-orfni, u għal-Madonna tal-ħabil, u għal-Madonna tal-oqda, u għand il-Madonna tal... Inti minti xe tamel li triqdejqa, u dritta inti tamel li kolla, tewrin, nżuli, tluq, u ma taħan sibu l-ġesu. Għalek, I'm sorry, il-Vangelu ta' Ruma huwa Vangelu kontra l-Bibja, kontra xi pridka Ġesu, kontra xi pritkaw il-profeti ta' Testament ġdid, kontra xi pritkaw l-apostli li ħafna jgħidu li ġej minnhom, imma dawk apostli xi wħud saru apostasi. Jekk inti vera ta' Kristu u inti la ħadidher qudiem il-Papa, la l-isqof u laqqas il-pastor, inti qadidhem qudiem Kristu. Għajna ml-mod kieku tidilli Marija. Tiġi dej li jitlobni, nidila għalfejn jitlob li l-ek. Għandila għalla tiġi għamar fija, xo għadni jitlob li l-għamil. Għalek, xtider li Marija tamel biex tuqgħod titlob lejlek meta Kristu jammar fija fil-qofol tad-divinità tiegħu kollha sħiħa. Ara, għalek tkun fjak u mazzun made in Rome. I'm sorry. Kemet tkun ibes pastor, u xaħat għal grazzi mulej tal-verità. Odu attenti mill-ispirti familjari jeżis kattolċi li juhdu l-forma ta' Marija jew xi qaddis u inti titlobhom u tiġi misħut u tmur fl-abissi tal-infern. X'għandix nitlef li ma titlobx il-Marija? Xej. X'għandix nitlef jekk nitlob il-Ġesu, il-Marija u l-qaddisin? Ħafna għax qed tikkommetti adulteru spiritwali. Aħna fit-tieni Korintin di ħanejda b'imħabba. Għal kollu jgħidilkom kollu b'imħabba. Ma mingħajr ma nawweġ u nikkomprometti l-verità. Pawlu jgħid fit-tieni Korintin kapitlu 11 jgħid jiena nistaġab bikom li bħalma x-xitan għamel il-leva, ekku kollet jagħmel lilkom li x-xitan qed jikkorrompi l-Vanġelu mis-sempliċità tal-Vanġelu u dbettu u dert u dortu lej Ġesu ieħor. Il-Kattolċi m'għandhomx il-Ġesu tal-Bibja fil-maġġoranza tagħhom, għalhekk jgħidulu bambin ibennuh, u mbagħad jidgħu bih u jgħidulu Alla. I'm sorry, il-verità ma tinbidel għal ħadd. Sewa, mela jekk jien inħobb il-verità u rrid il-Ġesu x'qal, intom tkunu tħoff tafu l-verità u l-verità taħilsek. Apprezza bniedem li jgħidlek il-verità. Ħa ngħidlek ħaġa. Mux biss tapprezza xejlek il-verità, jista' jgħidulek iwerzaq. Jista' jgħidulek jaqbes u jixxejkja. L-importanti hija l-verità.
Issa, fej tista' ejda b'ċertu ġentilizza u mħabba dejjem, imma Ġesu għajjat. Ġvani Battista għajjat. L-apostli għajtu. Li tajjat ma jfissirx għax ma tħobx. Mela għax tajjat nfisser għax ma nħobbokx għax najjat. L-importanti inti mux it-ton tal-leħen ekkiex il-verità. Dik li inti kontabli. Mux ta' kemm inti werżaq najjat nixxejkja naqbeżon. Ma kollu smoke screen. Alleluja. Mattew 7, vers, għat jihdu pieġi raħwa, kon infaxħar Ġesu Kristu. U lilu biss tinjata kull glorja u nur tifħi. U għalik li jattisma dal-klim, u l-Ispiritu Santu mislek qalbek, int postu kaw, river of love. That's it. That's the truth. Vers 13, Ġesu jgħid dal-klim. Halleluja. Għaddu mill-bib id-dejja. Mela l-profeta tal-la xipritka? Imma għax inti you're too narrow-minded. Jesus said, preach the narrow way. I preach exactly what Jesus said, the narrow way. Għax aħna rridu nkunu miftuħin biex nkunu mal-mitlufin. Jek tinfetaħ, mur jixrobbot ħalib qata u tex kem tinfetaħ. Glenn għandu grocery u għandek xina ħalib maftuħa xaw minn jixi u kem miftuħ iktar. Għaddu mill-bib id-dejja jgħid Ġesu. U l-profeta vera u massaġġir talla jipritka l-bib dejja. Le mux kulħadd ħajsalva u le mux il-maġġoranza ħajsalvaw. Għax ftit jħobbu għal-verità. Għax wisaw il-bib u spazjuża triq li tieħu għat-telfin u ħafna huma li għaddu minna. Kemm iva u għadejja il-bib u dejqa it-triq li tieħu għal-ħajja. U ftit huma li jsibuha, għax ftit huma li jfittxuha. U jekk ma tfittxiex, m'intix denju li ssiba. Għax Ġesu qal min ifittex, isib. Mela l-kontrarju tfisser, jekk ma tfittxiex, ma ssibx. Mela inti tuħa eżattament dak li ħaqek, la fittext u laqqas sibt. Fittex u ssib. Amen. Jiena nemmen li qabel ma ssib il-verità, inti jrid ikollok il-odju għal-gideb. Ma tistax tħobb il-verità u tħobb il-gideb fl-istess ħin. Biex vera tapprezza l-verità, trid tibda l-ewwel pass huwa jiena nobot il-gideb. Jgħidu min jgħidu, jiġi minn fejn jiġi. Ma jfissirx jekk nobot dak li qed tgħid nobot lilek. Imma jekk qed tgħid li gidba tmur kontra klim Ġesu, nobodu jekk tuqgħod minn ngħidlek f'wiċċek. Tista' tkun il-Papa li sqof l-Apostlu u l-messaġġi kollha, l-messaġġieri kollha. Halleluja. Hija l-verità. U jien għandi dover, u intom ukoll għandkom dover, ta' mhux jiena bħala passer. Għax inti wkoll ta' tirendu konti qed tewweġ il-verità biex intoġob. Jew għax qed tewweġ il-verità biex ma jqogħdux jiġu kontra tiegħek. Qalbi, mur għamel xi ħaġa oħra li milli tipritka l-Vanġelu jekk inti tgħid kulħadd ħabib. Sewwa, taf xejdilhom jiena m'għandi xejn kontra tal-ġelati, ta' xogħod għalli għandha xi kontra tal-ġelati, m'għandi xejn kontra tal-ġelati. Imma jekk trid tkollok kulħadd iħobbok u kulħadd jitħaqlek, mur bih il-ġelati. Halleluja. Iftaħ ħanut tal-ġelati u tex kemm iħobbuk nies. Halleluja. Grazzi mulej. U provdilhom tax-sugar free u anke tal-gluten free, ħalli kollok iktar iħobbuk. Halleluja. Imma jekk inti tippritka l-Vanġelu mhux kemm iħobbok in-nies li tkun taf li kol kemm iħobbok Alla u x'għamel Ġesu Kristu għalik. Alleluja. Amen. Il-profeta ġenwin jippritka dritta, il-bib mhux il-wiesa ma il-bib id-dejjaq, jippritka biss il-Ġesu Kristu għat-triq il-ħajja u l-verità. Amen. Atti tal-Apostli kapitlu 4 vers 12 jgħidek jipritka biss l-isem ta' Ġesu.
ta' Ġesu, Atti kapitlu 10 marru hemm. Atti 10. Atti kapitlu 10. Verse 43. Praise and worship team, would you please come? Hallelujah. Gloria li l-ek. Għadni ma spiċċax, minna l-ek spiċċaj. Hallelujah. Dak biex intikkom l-impressjoni li spiċċaj. Hallelujah, marketing. Yes, amen. 43. Il-kbira DJ. Hallelujah, 43. Għattisimaw xejt l-iskrittura, xejt il-mulej. Il-profeti kolla, testament qadim u testament ġdid, kulħadd jgħid il-profeti kolla, jiġdu għal Ġesu, mhux jiġdu għal Papa, għall isqof, għal Patruna, għal Madonna, għal whatever, jiġdu il-profeti vera tal-Alla għal Ġesu. Xhieda ta' Ġesu, ġifieri, jiena xhieda ta' Ġesu Kristu. Halleluja! Kemm ċara l-Bibja, ma għandek bżonn tkun xi teologu? Il-profeti kollha jagħtu xhieda għal Ġesu. U jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra tad-nubiet bis-saħħa tal-isem tiegħu. Halleluja! Grazzi mulej. Il-profeta, Efesin kapitlu 4 vers 11-12, xogħlu huwa biex iwettaq il-Knisja, biex isaħħaħ il-Knisja, biex jipprepara lill-Knisja. Amen. Halleluja. Dak huwa x-xogħol tal-profeta. Il-profeta wkoll iwissi. U mhux il-profeta biss jwassi, għax il-Bibja tgħidlek ukoll il-Timotej tgħidlu wissi, ċanfar, għallem wissi u ċanfar. Amen. Xaħat għalli pastor għax inti għajjat ma xaħat u ħadet għalija. Isimawni aħwa. Isimawni aħwa. Jina missieri, Aziz, ġili għajjat miħaj. Għat ma abbandonajtu ta' għax għajjat missieri miħaj. U meta għajjat miħaj, u probabli kelli bżonna. Għax missieri ma kienx miġnun, ma jgħax miħaj għaxej. U minn għandu bidejn biex isma. Jalla l-malitik il-grazzja biex tisma. Jien ma noqx ngħid manni speċjalment one-on-one, qed nipritka what, għax qed is called proclaiming. Sewwa, u meta nitkellem persuna ma' persuna, dik xi ħaġa differenti. Issa jekk inti kombinazzjoni ta' trux, jew naturali, jew trux spiritwali, is probabbli ħanajja ġi waħda miegħek. Sewwa? Hallelujah. Amen. Profeta huwa xi ħadd li huwa mqajjem minn Alla. Għalkemm jiġi rikonoxxut mill-bniedem, imma mqajjem minn Alla. Profeta huwa midluk minn Alla. Alleluja. Għalkemm vera hawn ħafna profeti folots. U kif huma l-profeti folots? Għodu attenti aħwa. Number 1, għodu attenti għax ħafna minn għalihom li profeti folots qegħdin fuq il-pulptu. Għaw profeti folots fuq pulpti vera. Imma f'Mattew kapitlu 7, Ġesu jwissi minn vers 15 li l-profeti folos qegħdin fil-Knisja fost il-merħla u profeti folos għamu minn fost il-ġemma l-Bibja tgħidlek. U ħanejlek kif issir profeta fals. Għax ħadd ma jmur jgħid jiena sir profeta falsa. Tidnejlek kif issir profeta fals? Għal dawk li intom għandkom l-ambizzjoni biex isiru profeta fals, ħażir hekk kara. 1. Tibda tirrebella, tuħu għalik, u minn flok mur tirranġa maħuk, tmur fittex xi ħadd biex jaraxlek widnej. U ssir profeta fals. Għax imbagħad inti ħadd ma jista' jmerik għax il-pastor qalli. Kif ħammerik qalbi jieni ma kontx hemm. U jiena minn flok ninkoraġġik ngħidlek mur irranġa mal-pastor, mur irranġa maħuk, mur irranġa moħħtok. Jiena u issa noqogħdu u issa noqgħod indewwik ta'. Issa noqgħod nilaqek. U nħallik handicap spiritualment. Għax jiena u inti, ħanejlek let me tell you something. Write this down. God has very little interest in your comfort. What God is interested is in your character. And He wants to change you in His image. Għaxaw inħosni komdu, most probably mela you're in the wrong place.
Komdu għaliex għax qed tgħidu dak qed tisma'? Mela sign number 1, you're in the wrong place. Għax jiena meta mmur il-ġim, ma mmurx il-ġim għax kemm inħossni komdu hemm. Hemmhekk tgħidx kemm jibda jiġani l-qagħda mulla maskoli. Imma naf li qed nikber. Mhux għax komdu. Amen. Jina mhux qed ngħidlek li ma tħoss ħafna grazzi Ġesu ħafna jgħidu li pastor jiena laqqas inkun irid nitlaq minn hemm. Grazzi mulej, naf għax qed peċi. Imma dak għax inti għandek qalbek miftuħ għal Alla. Amen, għandek il-ġuħ. U dik hija grazzja ta' ħodix for granted. Hija grazzja kbira li għandek il-ġuħ għal mulej. Halleluja. Allura l-bnidem li jkun offendut, għax hekk jgħid f'Mattew kapitlu 24 vers 10, li jispiċċa offendut. Jispiċċa mbagħad jittradixxi lil ħuħ jew l-lotu. U jsiru profeti folots. U għalhekk Ġesu jgħidlek il-profeti taraf, il-profeti huma naċ l-pup libsin ta' naċ. Mhux libsin ta' rajja, libsin ta' naċ. U Pawlu jgħid, jew Pietru jgħid ħarġu minn fostna profeti folots. Ġifieri daw għamlulhom xi false prophet school. Għod attent qalbi tiegħi. Għod attent pupa u pupu tal-mama u tal-papa. Alleluja. Il-profeta fals, ġili kenna wieħed niftakar, jien kollu jipprofetizza fuq in-nies saħtiet, doom, gloom, ibezzaħħom iġibhom minn bondage. Il-profeta fals jitfa' fik mhux il-biża' tal-Alla ġik minn oħra. Biża' li xi ħaġa ħajġilek ħażin, li qed tagħmel xi ħaġa dejjem under condemnation. No, itaqlek. Issa, il-profeta vera tal-mulej jista' jtik twissija, imma jtik ukoll way out, tista' tindem. Tifhem? Mela, mhux ovvja isma', "Hey bro, is-suq dik in-naħata għax inta faqa ma faqa ma ħajt. Tindaħal lejx bum!" Mhux jiena sħittek, jiena tajtek twissija u inti ma smajdix. Sewwa, imma jekk tisma' minni u għax wessejtek li jsejr fiq triq il-ħażin, u jiena qedlek isma' din hija triq tajba, triq tal-mulej, triq tajba. Tħobb, taħfer, tirranġa, daw l-affarijiet li jagħmluk fi triq tajba. Amen. Halleluja, grazzi mulej. Jesus, profeta ġenwin, għandu koll sejħa biex itarraf eventi fil-futur. Diħan ridu nkomplu, kif tara profeti folots part 2 ġimgħa d-dieħla. Għax mamma mija. Eżaż aħwa. Li hu kelli nagħmilkom dal-messaġġ naċċel hija di. Żomm għajnejk fuq Ġesu. Arbel kull ma tisma' u lil min tisma'. Ħobb lil kulħadd u tafda lil ħadd. Issa, ovvjament, jiena rrid nafda ċertu nies madwar sa ċertu punt għax biċċa ma taħdem ma' ħadd imbagħad. Imma fejn jidħol ix-xjuż ta' salvazzjoni ma nafda lil ħadd ħlief il-Kristu. Fejn jidħlu ix-xjuż tal-kelma tal-Alla ma nafda lil ħadd ħlief xemm miktub. Ħallina nkun żgur, ħallina nkun ċert, ħallina nkun fi triq id-dejqa u triq mhux il-wiesa. Amen. Ejn baxxu rasna. Halleluja. Jekk illum inti tisma' dil-kelma u tgħidli pastor, din kelma mlaħma. Naf. U Ġesu, jekk inti l-muleti dik kelma mlaħma lejla, ikkonsidra lek nifsek imbirka u imbirek. Għax nefsejk l-iskrittura, kelma mlaħma hija biss tal-minu matur. Mela jista' jkun li intom li tismaw di, inti li tisma' dan, Alla qed jgħidlek int kapaċi tirċivi għad il-kelma. Nafdak bi għad il-kelma. Is-somoda. U għajt li pastor jien xina teħajt il-Ġesu Kristu l-lum, għaw xaħat il-lum għall-ewwel darba, tixjeta teħajtek il-Kristu verament, u l-idej. Għaw xaħat. Kolla kemm intkom tal-mulej. Jekk inti l-lum it-tara dan. Smajtu l-messaġġ, smajta l-kelma. Bimħabba mingħajr ma tiġi mawġa il-verità. Illum tixjeta teħajtek il-Kristu, Ġesu jħobbok. Ġesu vera
Jħobbok mhux hypotheticament. U meta lik sallab il-xoxta biex nubidek jiġi maħfura, jkollok il-ħajda dejjem ismek jiġi miktub fik tal-ħajja u s-salva. Vera s-salva. U Ġesu jqajmek mit-trab, mit-tajn u jerfek. Jek dal-persuna janti jew xi ħadd intomaw dak kollha intomaw, jew int fuq it-televiżjoni, Facebook jew YouTube, qegħdin talba warajja missi qaddis. Grazzi ta' Ġesu. Minajru miena xejn. Ġesu ejja f'qalbi, salvani, għatini l-mħabba ġenwina għalik u għal-kelma qaddisa tiegħek. Nħobbok mulej. Għallimni nħobbok kif jixxaqlek. Imlini bl-Ispiritu Santu. Kun inti s-sit u s-salvatur tiegħi. U millum il-qoddim għatini l-kuraġġ biex nimxi miegħek b'qalbi kollha, b'moħħi kollu u b'ġismi kollu. Illum jiena ta' Ġesu Kristu. Illum jien salvat. Illum jien hemm wielet miġdid. Illum din ubiti hemm maħfura. Dan kollu b'mertu tiegħek mulej. Fisem Ġesu Kristu. Jekk inti dik it-talba llum int salvat, hemm wielet miġdid, dubitek maħfura, ismek miktub fi ktib tal-ħajja, illum tlift l-infern u gwadanjajt il-ġenna. Għax permessa l-grazzja aħna salvati. Issa kompli qra l-Bibja, tkellem għal-mulej fit-talb u ejja River of Love. Il-mulej tisejjaħlek ejja River of Love. Kull nar ta' 4 u nar ta' 6 fis-7 ta' flaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Il-bqija. Żomma jfajnja fuq Ġesu. U l-mulej kompli jimlik b'kull barka. Amen. Hallelujah. God bless you. Thank you, Jesus.